X'inhi l-fidi? Il-fidi hija fiduċja sħiħa jew konfidenza f'xi ħadd jew f'xi ħaġa. Il-fidi hija tqanqila qaddisa u profonda li tinvolvi fiduċja. Il-fidi hija dik il-fiduċja li tdaħħal il-persuna kollha kemm hi f'relazzjoni profonda meta tafda b'għajnejk magħluqa. Hija għalhekk li meta din tiġi traduta, il-weġa hija fonda. Il-kriżi tal-fidi mhix għax niddubitaw mid-dottrina, imma meta dan is-sens profond f'xi ħadd jew f'xi ħaġa jinkiser. Il-fidi hija dik il-fiduċja li terġa' ssib mod, terġa' ssib it-triq biex terġa' tafda minkejja l-weġa. Il-fidi hija aspett fundamentali, bażiku fin-natura umana. Tant il-bniedem iħossu ċkejken fejn l-univers u tant iħossu limitat speċjalment waqt il-prova tal-mart, inkwiet u l-bqija li ma jistax jgħix jew imut moħħu mistrieħ mingħajr ma jpoġġi l-fiduċja tiegħu f'xi ħadd jew f'xi ħaġa. Il-fidi vera hija dik il-fiduċja wkoll meta r-raġuni ma tistax taċċetta dak li qed jiġri dak li jkun u madwaru. San Pawl jikteb lin-nies ta' Korintu u jgħidilhom: isru, żommu sħiħ fil-fidi, tkunu qalbina, saħħu ruħkom il-koll, ħajsir kollox fostkom bl-imħabba. San Pawl li ħajtu kollha kienet taqbida waħda biex jiddefendi l-fidi tiegħu, fl-ittra lir-Rumani jgħidilna: it-tama tagħna ma tqarraqx bina, għax l-imħabba ta' Alla ssawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien mogħti lilna. Jiena perswas li d-tbatijiet ta' issa m'għandhom xejn x'jaqsmu mal-glorja li qed tidher fina. Fl-aħħar mill-aħħar rridu nżommu f'moħħna li f'dan kollu aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabbna, kif ikompli jgħidilna San Pawl fl-ittra lir-Rumani. Għax jiena żgur li la l-mewt u la l-ħajja, la l-anġli u la l-qawwiet, la żmien tissa u la tal-li ġej, la s-setat, la l-għoli u lanqas il-font, u ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna bil-imħabba t'Alla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Nisimgħu silta mill-kitba Karizma ta' San George Preka li hija sempliċi fil-forma tagħha. Hi mnisla mill-kotba mqazza u mit-tagħlim ta' missirijiet il-Knisja u hija miktuba għall-użu ta' dawk li jfittxu lis-Sinjur tagħna Ġesu Kristu u l-ħwejjeġ li huma tiegħu. Dawn il-versi huma utli ħafna biex titkattar il-fidi, it-tama u l-imħabba ta' dak li dejjem għandu quddiem għajnejh l-eżempju mill-aqwa ta' verità u ta' ġustizzja lill-istess Kristu li jmexxi l-fidi tagħna sal-perfezzjoni. Wara kull vers ngħidu flimkien: glorja lill-Alla l-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Liben t'Alla sar bniedem għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. Glorja lill-Alla l-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Liben t'Alla sar bniedem u rixoxta għall-ġustifikazzjoni tagħna. Glorja lill-Alla l-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Liben t'Alla sar bniedem u bat lill-apposti tiegħu fid-dinja kollha biex jippritkaw f'ismu l-indiema u l-maħfra tad-dnubiet. Glorja lill-Alla l-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Liben t'Alla sar bniedem u ħallilna l-eżempju ta' kif għandna nġarbu d-tbatija. Glorja lill-Alla l-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Liben t'Alla sar bniedem u waqqaf knisja li laqgħet ma tista' tiġġarraf u lanqas tiżbalja fit-tagħlim tagħha. Glorja lill-Alla l-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Liben t'Alla sar bniedem u bis-salib tiegħu ħelisna minn kull deni. Glorja lill-Alla l-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Liben t'Alla sar bniedem u Alla ġie glorifikat fih. Glorja lill-Alla l-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Ejjew nippruvaw millum sa għada nirrepetu ta' spiss din il-ġakulatorja sabiex niftakru f'Alla tagħna li tant iħobbna. Sinjur Alla, inti missieri u għandek tassew qalb ta' missier, ngħiduha flimkien.
Sinjur Alla, inti missieri u għandek tassew qalb ta' missier.